45 mużiċist u mużiċista mill-Orkestra Olandiża Royal Concertgebouw se jpaxxu l-widna tal-udjenza li se tattendi għal kunċert Fit-Teatru Manoel fl-ewwel ta' Lulju. Fuq il-palk li se jilqa' lil waħda mill-aqwa orkestri fid-dinja ġie spjegat il-programm uniku u interessanti li hemm imħejji għal dan il-kunċert li qed isir bħala parti mill-Festival Internazzjonali tal-Arti b'kollaborazzjoni ma' Festivals Malta, Valletta 2018 u Teatru Manoel. Il-programm tal-kunċert se jkun wieħed mill-aktar klassiku b'siltiet popolari ta' Mozart u Beethoven fost l-oħrajn. Id-direttur artistiku Kanadza Bona innota li din mhijiex l-ewwel darba li t-Teatru Manoel qed jilqa' mużiċisti stabiliti internazzjonalment, iżda din se tkun esperjenza unika li se tispikka f'dan id-deċenju. Channels klassiċi probabbilment 5 times out of 10 tara l-Concertgebouw u Daniele Gatti. Ġifiri biex tarhom live teatru bħal dan, teatru storiku, jimur lura l-1731, ġifiri hija esperjenza li tisma' xi ħaġa awġew f'dat teatru hija xi ħaġa straordinarja. Dan il-kunċert se jfisser ukoll opportunità għat-talent Malti, hekk kif uħud mill-membri tal-Orkestra Nazzjonali taż-żgħażagħ f'pajjiżna se jdoqqu u jkunu parti mir-repertorju tas-serata. Jina konvint li kif tajt they're going to rise to the occasion, għax veru xismu, imma biex toqgħod bil-qiegħda ġo-orkestra u ddoqq taħt id-direzzjoni ta' Daniele Gatti mal-Concertgebouw hija unur li żgur se jiftakruha għal omorhom kollha. Preżenti għat-tnedija tal-kunċert kien hemm il-Ministru Bonnici u s-Segretarju Parlamentari De Battista li tkellmu dwar ir-rispons pożittiv li diġà qed jinħass fost il-komunità artistika f'pajjiżna. Qalu li f'sena dedikata għall-kultura iħossuhom onorati li t-Teatru Manoel se jospita orkestra tant famuża fid-dinja.